mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela.
Grazzi tal-merħba sabiħa li tajtu lill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela. Inselvilkom u nilqakom għal din l-attività politika li se twassalna għall-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju bit-tema is-saħħa lil Maltin. Insellem ukoll il-dawk li qed jarawna fuq il-mezzi soċjali tal-Partit Laburista. Qabel nagħtu bidu għal din l-attività bix-xieraq nagħtu tislima lil kandidati li ħajkunu qed jikkontestaw fil-lokal tan-Nadur. Cori Cardona, Jean Paul Portelli, Joseph Vella u Rebecca Vella. Inselmu wkoll il-kandidati li ħajkontestaw fil-lokalità tal-Kerċem. Frankie Attart, Elvin Grek, Charlie Healy u Jonathan Merċiqa. Issa nistieden lill-ewwel kellim biex jagħmel intervent tiegħu il-Ministru Rodrigue Galli. Grazzi Awċin, grazzi Nadurin ta' din il-merħba sabiħa lill-Prim Ministru Robert Abela. U fejn qatt kellna folla sabiħa bħal din ġon Nadur Għawdex. Ħbieb, dawn tal-Partit Nazzjonalista dejjem b'xi waħda ġdida. Ftit tal-ġimgħat ilu waħda mit-tliet kapijiet għax ma tax minnu l-kap tagħhom qaltilna "This is my Prime Minister". Aħna ngħidula le Roberta, il-Prim Ministru tagħna huwa u jibqa' Robert Abela. Niftakru ħbib tiegħi min kien dak il-Prim Ministru li meta affaċċjajna pandemija mexxiena biex ħriġna minn sitwazzjoni ta' kriżi u ddefendina bir-riżorsi kollha li kellu l-Istat. Meta d-dinja inħakmet minn instabilità ekonomika min kien li wieżen il-poplu Malti u anke l-vulnerabbli u l-anzjani tagħna. Quddiem żewġ gwerer min iġġielet għan-newtralità ta' pajjiżna u l-paċi u baqa' konsistenti mal-kulur ta' Malta il-bajda u ħamra. Meta ħadd ieħor ma' kull ċans li sab biex ikasbar isem pajjiżna barra minn ġtutna min kien hemm biex ollina l fuq u olla dan il-pajjiż fl-Ewropa. Aħna ma ninsewx u tweġiba mhux issa biss nagħtuha iżda fit-8 ta' Ġunju. Tweġiba waħda soda u ċara, fiduċja f'Robert Abela, fiduċja fil-Partit Laburista. Prim ippermettili insejjaħlek hekk il-bieraħ, illum u dejjem se ssibna spalla ma' spalla miegħek għax inti l-mexxej tagħna. Ta' kuljum dik l-anzjan, dik il-koppja żagħżugħa, dak l-istudent, dik il-familja isibuk qudiemhom, warajhom u ma' ġenbhom. X'ma nkunx kburi ħbib tiegħi bil-Prim Ministru tagħna li hu wara ieħor jikkonferma kemm hu kaptan tajjeb fil-Blazzi iżda kaptan tajjeb ukoll aktar b'saħħtu fil-Maltem. Ħbieb, ħalluhom il-ħadd ieħor jom fin-negattività. L-unika arma tagħhom hija l-mibeda li għandhom għall-Laburisti. B'hekk biss jingħaqdu fil-konfront tagħna għaliex aħna it-tfal tal-ħaddiema. Għaliex missirietna aktar minn 100 sena ilu weldu fina twemmin. Twemmin li l-qoddim kulħadd u nkunu fejn nkunu
Malta u Għawdex jiġu dejjem l-ewwel u qabel kollox. Ħbieb, dawn jaslu jagħmlu kollox basta jkunu Kastilja jew ikollhom nitfa' poter. Għadhom sal-lum jemnu li Kastilja u l-poter huma dritt divin sagrosant tagħhom. Aħna ngħidulhom le, Kastilja hija tan-nies, tal-poplu, huma jpoġġukom hemm, huma jisilfukom id-dritt li tidħlu hemm u tmexxu l-pajjiż. Rajnihom fl-aħħar jiem ħbieb kif ma jinbidlux. Qed nerġgħu naraw u ċuħ ta' ex-Prim Ministri u ex-Ministri antiki jixirfu. Rajna lil Luis Gallia, l-istess Ministru li kollassa l-edukazzjoni fi żmienu, għalaq l-iskejjel ta' snajja u naqqas l-istipendji taż-żgħażagħ tagħna studenti, tiftakruhom. Dan mhux biss reġgħu ġabu lill-Ostingat. Il-persuna li kien qalilna żmien il-bużu l-lott tispiċċa. Iżda kien l-istess persuna li farrak u kisser u akkas lill-poplu Malti bil-kontijiet. U xi ngħidu mbagħad għal Lorenz Gonzi. Ejja ma ninsewx ħbieb, dan l-istess ex-Prim Ministru li issa jiftaħru tant bieħ fl-Ewropa huwa l-istess persuna li vvota bil-qalb favur kontijiet tad-dawl u l-moljin. Il-poplu Malti u għawċi ilu l-sfiduċja l-Gonzi u l-kumplament tal-establishment u l-politika tal-estawrità, żmien twililu elezzjoni wara oħra. Aħna tafu għal xiex ivvotajna bil-qalb għal stabilità fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma, għal stabilità f'aktar minn 400 prodott tal-ikel, għal żieda rekord fil-pensjonijiet, għal sena rekord fis-settur tal-housing, għal protezzjoni lill-10,000 anzjan familja biex ma jispiċċawx żgumbrati l-barra, għal benefiċċju tal-kera, ola darba u darbtejn, iktar minn darba, għal liġijiet aktar liberali bħalma huma dawk tal-IVF u anka tal-Unjoni Ċivili, għal żieda oħra fl-istipendi, għal protezzjoni ambjentali, l-ispazji miftuħa, għajnuna lill-komunitajiet, childcare b'xejn ukoll. Malta iktar ġusta, iktar b'saħħitha, iktar inklusiva, iktar nadifa u isbaħ. U la qegħdin fil-Gżira ta' Għawdex ma nistax ma ninnotax x'ġawra ta' gżira għandna. Għawdex qatt ma ra xogħol daqs illum, dak huwa fatt. L-Għawċin jiftakru sew fi żmienhom li mhux talli ma kienx hawn xogħol f'din il-Gżira ta' Għawdex, talli din il-Gżira kienet meqjusa bħala gżira sekondarja. Illum, grazzi għal Partit Laburista, l-ekonomija f'Għawdex qiegħda tikber iktar brata maġla minn dik ta' Malta. U x'ma tieħux pjaċir bil-viżjoni tagħna għal Għawdex bħala gżira ta' villaġġi. Li żgħażagħ first time buyers nagħtuhom għotja ta' 30,000 euro jekk jixtru anke proprjetà fil-villaġġi fil-qalba tal-irħula tagħna u jirrestawrawha. Dik hija l-viżjoni li nitrasformaw il-villaġġi minn fantażma lura għall glorja tagħhom għall komunitajiet. Huwa fatt ukoll li għad hemm numru ta' sfidi. Iżda bħalma minna fil-passat daw l-isfidi li lna jqawwuna u jtuna l-enerġija biex lil dan id-djamant f'nofs il-Mediterran ikompli jiddi wkoll fuq il-mappa tal-Ewropa. Xi żball jagħmel min jaħseb li l-potenzjal ta' Għawdex jitkattar miċ-ċokon ta' din il-gżira. Tafu kif jitkattar il-potenzjal ta' Għawdex? Il-bżulija ta' kull Għawċi u Għawċija li minkejja ċokon, minkejja l-isfidi, qatt ma qataw qalbhom, abbraċċaw il-progress u mxew il-qudiem. Aħna, intom, minn Għawdex ħloqna mutur b'saħħtu ekonomiku
Għal Malta u għawdex tagħna aħna l-partit tal-preżent u l-futur, bikom magħna dan il-preżent u l-futur huwa wieħed sabiħ. Bikom magħna il-preżent u l-futur huwa mibni fuq l-istejjer tas-suċċess tagħkom. Bikom magħna l-ebda battalja ma tista' teleb, tifret u tkisser lil tim Malta. Prim Ministru, waħda mill-ewwel miżuri li konna wettaqna wara l-poplu dak l-akbar u l-aktar mandat b'saħħtu fl-istorja ta' pajjiżna kienet lotja ta' 10,000 euro fuq 10 snin lil first time buyers li żgħażagħ kollha li xtraw proprjetà. Niftakar kemm konna sodisfatti għaliex konna ċerti li se nagħmlu differenza pożittiva fil-ħajja ta' eluf ta' first time buyers. Din il-ġimgħa erġajt ħassejtni l-istess entużjażmu u sodisfazzjon meta ltqajt ma' dik l-omm single mother li se titbenefika minn din lotja għaliex minkejja kollox ukoll hi saret sitta dara l-ewwel darba. Qalt li din lotja kienet se taffi ftit mill-pis u li ċertament mhux għalija biss iżda wkoll lill-ulieda. Minn barra li fraħtilha lil din l-omm ikkonfermajtilha li fil-ġimgħat li ġejjin bħal kull sena fix-xahar ta' Mejju u Ġunju ser tkun qed tirċievi 1,000 euro ieħor rotja biex inkomplu ngħinu. Ħbieb, dan huwa l-Partit Laburista, dan huwa s-soċjaliżmu, din hija l-ġustizzja soċjali, din hija l-istorja ta' suċċess ta' dik l-omm. Din hija l-Malta u għawdex li rridu għalikom u għal uliedkom. Il-Partit Nazzjonalista għalunna li ser jagħmlu gwerra qaddisa. Il-gwerra mhux ser jibdewha tafux, il-kruċjata tiġà bdewha. Kruċjata kontra s-soċjaliżmu li huwa bbażat fuq il-Partit Laburista. Kruċjata kontra il-familji vulnerabbli. Kruċjata kontra nies morda bil-kanċer li bidritt ingħataw saqaf diċenti u dinjitus u li ttellaw il-qort imbikma. Dan huwa l-Partit Nazzjonalista li jiftaħal li fil-passat ġielet il-libertà, spiċċa jiddelitta bil-forzi tal-establishment ma' minnu żgħir għaliex jibża mill-vot tan-nies, jibża mill-libertà tal-espressjoni li kapaċi jagħtu n-nies. Ħbieb, kif dejjem jgħidilna l-Prim Ministru tagħna, quddiem din il-kruċjata aħna nwieġbu bl-għaqda, nibqgħu kalmi u nkunu aktar pożittivi għaliex nafdaw fil-poplu Malti u Għawdxi. Quddiem din il-kruċjata nwieġbu billi nhar 8 ta' Ġunju nivvotaw għal kandidati kollha tal-Partit Laburista fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u anke dawk tal-Kunsilli Lokali. Ħbieb tiegħi, quddiem din il-kruċjata inwieġbu vot b'saħħtu ta' fiduċja lejn il-Prim Ministru tagħna għaliex Malta, intom, il-poplu Malti u Għawdxi tiġu l-ewwel qabel kollox. Għaliex is-saħħa lill-familji tiġi l-ewwel u qabel kollox. Għaliex is-saħħa lill-Għawdxin tiġi l-ewwel u qabel kollox. Għaliex is-saħħa lill-Maltin tiġi l-ewwel u qabel kollox. Grazzi. Grazzi Ministru, nistieden issa lilek Prim Ministru sabiex tagħmel l-intervent tiegħek. Grazzi Nadur ta' del merħba mill-aktar b'saħħitha. Grazzi minn qalbi. Grazzi wkoll li ġejtu għaw turu li ma triq
tridu għal pajjiżna li ma programm ta' ħidma temnu fih, iva, programm ta' ħidma. Għaliex aħna dħalna għal din l-elezzjoni bi programm ta' ħidma. Għax min għandu twemmin u twemmin sod, programm ta' ħidma jressaq. U mhux kampanja ta' mibeda. Qegħdin hawn b'manifest għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, b'manifest, anzi, manifesti għall-elezzjonijiet tal-Kunsillu Lokali u niftaħru bihom għaliex nemnu fihom. U għax gburin b'dak li nemnu fih fuq kollox imbagħad nemnu f'Malta, nemnu f'Għawdex u nemnu fl-Awċin u nemnu fil-Maltin. Għalhekk illi niġu hawn u nitkellmu dwar l-aspirazzjonijiet tagħkom. Għalina l-Ewropa hija mezz ta' kif se naħdmu għalikom. Għalhekk nippreżentaw pjan u programm biex tarawh, tapprovawh u mbagħad tiġġudikawna dwaru. Kif qed nagħmlu mbagħad fuq l-1000 proposta tal-Manifest Malta flimkien. Issa l-Partit Nazzjonalista reġa' ġie qudiemkom u reġa' ġie qudiemkom bla pjan, baħ assolut. Fissazzjoni waħda ġib il-fissazzjoni illi iridu ipenġu il-mappa blu għalulna, hekk għalulna li jridu jagħmlu għal Għawdex, għax għadhom ma femux illi llum irridu nitkellmu fuq dak li jolqot lilkom u mhux fuq il-partiġaniżmu. Għawdex is-suq tagħhom daw tal-establishment, mhux għax iħobbuh imma x'jaħsbu illi jekk jirbħu xi kunsill dan jgħinhom imbagħad fil-ġlied intern tal-partit tagħhom. U sejduli. Rodrik semma 3 kapijiet, jiena nsemmi ftit iktar minn hekk. Kif triduhom daw jaqblu fuq xi pjan, daw maqsumin f'mitt fazzjoni qegħdin kif se jaqblu qatt fuq xi pożizzjoni. Tarawhom jingħaqdu flimkien biss biex jiddikjaraw xi gwerra. Għaliex l-unika ħaġa illi ġibhom flimkien tafu x'inhi hija il-mibeda, l-odju li għandhom għal dawk li jemnu li qegħdin iċaħduhom mid-dritt divin li jemnu li għandhom biex jigvernaw. Insaqsikom, semmu li proposta waħda li hija waħda li tkellmu fuqha. Anzi, ħan nistaqsikom mod ieħor. F'dawn l-aħħar ġimgħat intom smajtuhom jgħidu li jridu jagħmlu gwerra għad-disa. Smajtuhom jgħidu li jridu jtajru lil dak u lil ieħor. Smajtuhom jgħidu li jridu jibdew il-mewġa li toħodhom lura Kastilja. U intom, dit tip ta' politika tridu aħna sewwieġbu b'aktar u aktar xogħol u ħidma għalikom. Inwieġbu wkoll bil-kalma u żjed kalma għaliex aħna iffukati fuq ħidmietna għax huwa x-xogħol illi jġib ir-riżultati. Dil-ġimgħa rajtu ħareġ rapport tal-Kummissjoni Ewropea x'qalu fuq Malta. Malta tops the ranking. Dawk huma ir-riżultati illi ma jridkomx titkellmu dwarhom u tkunu tafu l-establishment għaliex araw fi żmienhom qabel l-2013 l-unika ranking li konna top fuq u tafu x'kien dak taż-żidiet tal-prezzijiet tal-enerġija. Hemmhekk konna top dakinhar x'ma tistaġnax l-ekonomija taħt il-Partit Nazzjonalista. U tafu xi jfisser intom l-Awċin, tafu kemm inbidel Għawdex mindu tajtu il-fiduċja tagħkom lil dan il-moviment. Irdoppjajna l-ammont ta' Awċin illi jaħdmu mal-privat. Ġibna l-akbar investiment dirett barrani illi qattra Għawdex. Għandna f'Għawdex setturi illi huma b'saħħithom. U dan ħbib tiegħi huwa biss
il-bidu. Fadlilna x'namlu ferm u ferm aktar minn hekk. Għawdex irriduh u se jkun il-mutur ekonomiku tal-prosperità ġdida ta' pajjiżna. Se jkun minn hawn illi se jitilqu bidliet kbar għal pajjiżna. Għalhekk imma illi fit-8 ta' Ġunju lawċin tridu tibatu sinjal ċar u ċar ħafna favur dan il-gvern. Tħalluhomx ireġġgħu l-arloġġ lura. Tħalluhomx. Però nkompli nistaqsi. Għalulkom b'xi proġett illi se jagħmlu jekk tagħtuhom il-fiduċja, se jagħmluh il-Victoria Park, se jagħtuhom iċ-ċentru akwatiku, se jibnu toroq ġodda biex inneħħu traffiku mill-pjazzett tagħkom, x'se jagħmlu fis-saħħa? Appartijiet ajru kif qed jagħmlu. Araħna kemm ħadd pjaċir dil-ġimgħa nara li bdejna fawdex l-interventi fil-kardjoloġija, jiġifieri l-qasam tal-qalb, illi qabel dal-interventi kienu jsiru biss f'Malta. U għamilnihom dawn biex innaqsu l-iskareċċ għalikom. Għax intom ħaqkom l-aqwa illi dan il-pajjiż kapaċi joffri. L-MRI, servizz tal-MRI kif tafu, li qed iġib differenza fil-ħajja tal-awċin, fil-ġerjatrija u t-tisħiħ fil-kura primarja wkoll. Dawk huma d-differenzi illi qed inġibu. Ma dan imbagħad jingħaqad il-pjan fit-tul għal sptar ġdid f'Għawdex illi bdejna nispjegaw ukoll fuq dan imma illi nieħu pjaċir u niġi hawn u nitkellem magħkom min naħa l-oħra li smajtu intom xi smajna. Attakki. Bħal meta ppruvaw ixewxu illi aħna ma milna xejn fl-iskola tan-Nadur. Tiftakru x'kienu għamlu meta kienet ġejja u żżur hawnhekk il-President tal-Kummissjoni Ewropea. Tiftakru l-attakki li għamlu dakinhar. Issa din il-President minkejja illi ġejja mill-grupp politiku tagħhom ma paxxithomx. Għaliex meta rat il-ġmiel, meta rat iż-żbuħija ta' skola f'dan ir-raħal ma setax ma tkunx impressjonata. U laqgħet insemmu l-edukazzjoni. Ħanerġa' nagħmel hawnhekk dikjarazzjoni illi hija ċara ħafna. Aħna nemnu fl-allima. Wedna li lill-allima se nagħtuhom żidiet sostanzjali u hekk qed nipproponu u hekk se nagħmlu. Hija ħasra. Hija ħasra illi ħasra verament li fl-aħħar sigħat lill-allima intqalulhom affarijiet li mhux minnhom jew informazzjoni selettiva li mhux tagħti stampa reali. Qed nipproponu żidiet b'saħħithom għal kulħadd u nenfasizza għal kulħadd fis-settur edukattiv. Nerġa' ngħid żidiet għal kulħadd fis-settur edukattiv. Żidiet ta' eluf ta' euro li jebda gvern qatt ma ta' bħalhom. U l-Ministru Clifton Grima ta' eżempju wieħed, l-eżempju tal-allima ġodda. Imma żidiet għal kulħadd. U hija ħaġa ovvja naturali li min ikun ilu l-aktar fil-professjoni se jkollu paga aktar minn min ikun għadu kif beda. Għax meta żżid isfel imbagħad il-ġodda se jkollok il-kulħadd illi se jitla l-fuq. Imma aħna dawn iż-żidiet inresquhom bi pjaċir għax l-investiment qawwi fl-edukazzjoni nemmnu fih u konvinti minnu. Mela ejja nkomplu niddiskutu u ejja nkomplu niddiskutu ħalli naslu. Però niddiskutu b'mod li huwa sinċier ma' kulħadd. Jien l-allima li x-xogħol tagħhom huwa imprezzabbli ngħidilhom waħda. Ftemna ma' kulħadd fuq għexieren ta' ftehimiet kollettivi, ma' diversi unions, ma' l-unions kollha wasalna l-ftehim. M'hemmx raġuni għala ma naslux magħkom ukoll.
Għaliex dan huwa gvern li għandu pjanċar u intom l-allema parti integrali minnu. Lilkom innadurin ngħidilkom l-istess, għandna pjanċar għall-lokalità tagħkom, berġa tas-saħħa ġdida, il-faċilitajiet tal-iskola r-residenti wara l-ħin tal-iskola, se ntejbu l-aċċess għall-bajjiet tagħkom, in-nadur ġawra, imma nemmen li nistgħu nagħmlu aktar. U biex inkunu nistgħu nagħmlu aktar, qed inresqu l-qudiem tim ta' kandidati b'saħħtu għal dan il-għan. Afdawhom u ma jiddispjaċikomx. U bħanna dur irridu nagħmlu fil-bqija ta' Għawdex. Aħna lil Għawdex inħobbuh. Għalina intom mintom xi mappa illi titpenġa b'xi kulur. Għalina intom art illi jixirqilha kull suċċess għalhekk fit-8 ta' Ġunju qed insejħulkom biex tażlu. U lil mill-lokalità tagħkom u lil mill-lokalità tagħkom tidu tażlu wkoll x'Ewropa tridu. Hawnhekk in-nazzjonalisti meta niġu għall-Ewropa wkoll bla pjan, imma darba bla pjan biskop, bla pjan biskop. Għaliex huma se jagħmlu dak kollu li jrid l-establishment ta' ġewwa Brussell. Jekk dawn jiġifieri l-establishment ta' Brussell iridu illi l-Ewropa tiffoka fuq l-armamenti, mela n-nazzjonalisti se jkunu favur kif huma favur. Jekk l-establishment ta' Brussell iridu li l-Ewropa tkisser lil bdiewa bil-prezzijiet, mela n-nazzjonalisti se jkunu favur. Jekk l-establishment tal-Ewropa irid idaħħal sistema ta' tassazzjoni komuni, mela n-nazzjonalisti hemmhekk se jkunu favur minkejja li kontra l-interess ta' pajjiżna. Għaliex huwa bekk illi inti jirnexxilek taħtaf karriera aħjar fi Brussell. Fehm ħsiebhom fil-karigi prestiġjużi mhux f'dak illi se jolqot lilkom araħna differenti ferm minn hekk. Aħna naħdmu għal Ewropa illi taħseb fin-nies. Aħna il-politika Ewropea tagħna hija ċara għaliex hija bbażata fuq twemmin sod. L-ewwel nett se nkunu sodi ma' dak illi nemmnu fih. Aħna rridu Ewropa illi tħares il-ġustizzja soċjali u mela żżid in-nefqa fuq id-difiża u l-armamenti. U għal dak se jivvotaw il-membri parlamentari Ewropej Laburisti. Aħna mhux se nkunu qatt aġenti tal-gwerra, imma se naħdmu għal Ewropa ta' paċi.